Imħabbra sejħa l-offerti li għandha lan li tejjeb il-konnettività medika bejn Għawdex u Malta. Is-sejħa titlob għas-servizzi ta' drones mediċi li jwasslu mediċini, kampjuni, tessuti u terapija għal kanċer bejn Malta u Għawdex. Il-Ministru tas-Saħħa Joe Bela spjega li dan is-servizz se jsir b'investiment ta' 1.3 miljun euro fuq perjodu ta' sentejn. L-ewwel priorità hi li drones jaqsmu l-fliegu mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal l-Isptar Mater Dei u ċ-Ċentru tal-Onkoloġija Seredni Mamo. Dan huwa pass storiku għas-saħħa tal-Għawċin ġewwa Għawdex stess. Id-drones ħajkunu jistgħu waslu terapija ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, qed nitkellmu fuq terapija għal pazjenti bil-kanċer u pazjenti li jsofru minn mart kroniku fjammatorju. Dr. Bela qal li biex tiġi assigurata l-effiċjenza tas-servizz ġie mistarreġ kemm Malta u kemm Londra. Iddeskriva t-tender bħala sofistikat u kumpless. Li ħajkun jista' iħallina naqdu l-entitajiet kollha tal-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva. Għawdex huwa l-prijorità, imma bl-istess mod kampjuni jkunu jistgħu jitwasslu mill-faċilità ta' San Vincenz de Paul għall-Isptar Mater Dei kif ukoll miċ-ċentru Ċensu Mowran. Żied li b'dan il-mezz ta' trasport innovattiv u mistenni li 11 il-mediċina ta' tip monoclonal antibodies ħajkunu trasferiti b'mod regolari, sigur u spedit sabiex aktar pazjenti jiġevu l-kura li għandhom bżonn f'taqsima li ħad tiġi estiża fid-daycare units tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. U esprima sodisfazzjon li dan il-proġett jimxi id fit ma' proġetti oħra f'Għawdex, fosthom li jirdupjaw is-sodod fl-Isptar Ġenerali. Żied li din l-innovazzjoni se tgħin biex titjieb il-kura medika għaċ-ċittadini kollha. Il-Ministru Bela temm jgħid li dan il-proġett huwa xhieda ta' kemm il-Gvern impenjat biex ikompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja.